Il-qorti liberat raġel li ħepp għal sewwieq ieħor f'pompa tal-petrol wara li mill-provi rriżulta li huwa ddefenda lilu nnifsu mill-provokazzjoni. Shane Kane Rowe kien mixli mill-ispettur Frankie Sammut li niżel mill-karozza u ħepp għal raġel ieħor billi taħ 4 daqqiet ta' pon, tant li dan spiċċa bid-demm ma' ħalqu. Min-naħa tiegħu l-akkużat argumenta li l-allegat vittma qabad iħabbatlu bis-saħħa mat-tieqa tal-karozza u għalhekk il-qorti kkonkludiet li hu ġie provokat. Direttur ta' kumpanija tal-merkanzija minn Ħażabbar li għandu 43 sena inżamm arrestat fuq każ ta' traffikar ta' droga. Patrick Merċieqa ġie akkużat b'importazzjoni u pussess aggravat ta' droga fost oħrajn. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Mark Anthony Merċieqa u John Leigh Howard spjegat kif investigazzjoni intensiva dwar importazzjoni ta' droga waslet għal sejba ta' madwar 6 kilogrammi droga suspettata kannabis u għall-arrest ta' 2 persuni. Wara informazzjoni li d-droga allegatament kienet qiegħda tinġar fit-trailer, il-pulizija sabet id-droga moħbija fuq ġewwa ta' friġ li kienet parti mill-istess merkanzija. Ix-xufier ta' 53 sena ġie arrestat, waqt li aktar tard ġie arrestat l-akkużat. Quddiem l-akkużi miġjuba kontrih l-imputat wieġeb mhux ħati. Il-qorti ċaħdet it-talba tad-difiża l-libertà proviżorja biex bekk l-akkużat inżamm arrestat. Raġel ta' 33 sena residenti n-Naxxar ġie kundannat 7 xhur ħabs wara li fl-2013 instab bi kważi 40 gramma kannabis. Il-każ kien seħħ fi frar tal-2013 meta r-raġel inqabad bid-droga fil-Gargur. Il-qorti sabet li r-raġel kien juża l-kannabis u li kien dipendenti. Madankollu r-raġel ma nstabx ħati li produċa jew bieħ il-kannabis. Fid-dawl li hu llum qed jgħix ħajja stabbli u li minn dejjem ikkoopera mal-pulizija, il-qorti naqset is-sentenza ta' ħabs tar-raġel għal 7 xhur u ordnatu jħallas multa ta' 900 euro u 373 euro fi spejjeż tal-qorti.